Ovvjament il-ġenerazzjoni tkun proattiva biex tindirizza id-diffikultajiet li ikollhom workforce diversifikata bħal millum u multikulturali, qed nintaqgħu ma' ħafna stakeholders, qed nikkoordinaw ma' stakeholders kollha biex nifhmu aħjar u nindirizzaw l-isfidi li hemm preżenti. Ċertament waħda mill-iktar sfidi li hemm hija nuqqas ta' informazzjoni jew informazzjoni skorretta. Żgur li l-ħidma tagħna qed tagħti riżultati pożittivi u ħankomplu naħdmu biex nikkoordinaw mal-stakeholders kollha ħalli nħolqu riżultati pożittivi. Diversità ta' problemi fosthom li anke nagħmlu mod nies li huma kwalifikati ħaddiema migrant li huma kwalifikati m'għandhom problema biex il-kwalifiċi tagħhom jiġu akkreditati fil-framing Malti, jiġifieri hemm dawk l-isfidi, hemm sfidi oħrajn partikolarment ukoll li ħafna minn dawn migrant workers kif anke l-istatistika turet jaħdmu flow skill jobs għaldaqstant mhuwiex biss il-problema x'huwa migrant worker mhux is-settur li qed jaħdem fih mhux qed jagħti kondizzjonijiet biżżejjed biex kollu dinjità u ħajja ġusta. Naħdmu biex ikun hemm l-integrazzjoni, naħdmu biex ikun hemm integrazzjoni mhux biss mal-Maltin mal-barranin, imma l-barranin bejniethom. Illum il-postijiet tax-xogħol tagħna mhumiex omogeniċi kif kienu qabel, kien hemm razza waħda, illum għandek pensjonanti, għandek żgħażagħ, għandek nisa, għandek persuni b'diżabilità, għandek barranin li ġejjin mill-Unjoni Ewropea, barranin li ġejjin minn postijiet terzi. Jiġifieri hemm taħlita sieħa ta' nies li kollha jkunu hemm integrazzjoni sieħa, ġifieri meta nitkellmu fuq l-integrazzjoni mhux biss ma' economic migrants jew ma' refuġjati, imma li l-post tax-xogħol ikun grupp wieħed maqgħud li jimxi lkoll flimkien. Kollha kull persuna għandha l-bżonnijiet tagħha, imma kollha jaħdmu blan li l-post tax-xogħol ikun profettabbli li jagħmlu l-paga li jkunu kuntenti fil-postijiet tax-xogħol. Bħala ġew okkażjoni ninvolvi ħafna ruħna anke mal-NGOs, mal-UNHCR, mal-employers biex din isseħħ. Li aħna nemmnu żgur huwa li għandu jkun hemm strateġija nazzjonali strateġika ta' integrazzjoni barra mill-postijiet tax-xogħol biex kulħadd jifhem x'inhi l-integrazzjoni, x'verament xi tfisser l-integrazzjoni u xi tfisser li tirrispetta l-kulturi ta' ħaddieħor u huma jirrispettaw tiegħek. Għax il-proċess ta' integrazzjoni huwa a two-way process, mhijiex naħa waħda u ma ġiex naħat li inti tirrispetta lil kull persuna b'dinjità tagħha. U xi ħaġa oħra li din nagħmlu huwa li ħanibdew nduru iċ-ċentri miftuħa biex nibdew nagħmlu dissemination tal-informazzjoni kollha li għandhom x'inhuma l-basic rights ta' kull impjegat ħalli aħna nagħtu l-informazzjoni, nqasmu l-informazzjoni u kulħadd ikollu dak in-knowledge ta' informazzjoni li jkun hemm. Importanti li kull ħaddiem barrani, economic migrant, refugee, asylum seeker, ikunu jafu x'inhuma l-basic rights biex aħna nlimminaw kemm jista' jkun l-abbużi li jkun hemm fejn ma jkunx hemm post tax-xogħol. Waħda minnhom li semmejt inti kienet dwar it-trasport fejn aħna naraw id-diffikultajiet li qed isibu u nkunu interlokutori bejn l-Aġenzija tal-Gvern Nazzjonali u l-postijiet tax-xogħol u dawn il-persuni kif nista' niffaċilitawlhom din il-proċess l-istess bħalma minna dwar il-ftuħ ta' accounts ġo bank li bdew isemmu l-problema waqt il-konferenza li kien hemm. Konna l-uniku union li ħdimna għaliha biex niffaċilitaw dak il-proċess.